Id-diskors dwar ir-rixafil fil-kabinet tqanqal biss wara nhar il-Ħamis il-Prim Ministru Laurence Gonzi ħabbar il-pjan tiegħu li jaqsam il-Ministeru ta' Carmen Bonnici fit-tnejn. Laurence Gonzi għamel din id-dikjerazzjoni ftit sigħat biss qabel mal-ġimgħa filgħodu saret id-diskussjoni dwar l-estimi tal-istess Ministeru fejn fl-aħħar ġimgħat kienet qed issir kritika qawwija mid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. Fl-aħbarijiet tiegħu tal-ġimgħa fil-għaxija One News żvela d-dettalji li waslu għandu permezz ta' sorsi informati tajjeb ħafna fil-Partit Nazzjonalista dwar rixafil fil-Kabinett li l-Prim Ministru kien se jwettaq fl-istess ħin li jaqsam fit-tnejn il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Il-Prim Ministru offra l-Ministeru tal-Ġustizzja lil Beppe Fenekadami, iżda min-naħa tiegħu dan irrifjuta. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp Jason Azzopardi kien se jinħatar Ministru tal-Ġustizzja waqt li Carmen Bonnici kien se jsir Ministru tal-Intern u kien se jkollu r-responsabilità tal-artijiet li sal-lum huma responsabilità ta' Jason Azzopardi. Bħala segretarju parlamentari responsabbli mis-self-employed minflok Jason Azzopardi kien se jinħatar Robert Arrigo waqt li Mario De Marco kien se jinħatar bħala Ministru minflok segretarju parlamentari. Waqt li f'każi oħra l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħass il-ħtieġa li joħroġ ċaħdiet b'mod immedjat għall-aħbarijiet li jkunu mxandra mhux hekk għamel dwar dak li żvela l-ġimgħa fil-għaxija One News. Għall-kuntrarju l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għamel 19-il siegħa sħiħa siket. Kien biss is-sibt wara nofsinhar li Laurence Gonzi kiser dan is-silenzju u ddikjara li mhux ser ikun hemm rixafil fil-Kabinett. Il-Prim Ministru stenna l-eżitu tal-vot fil-Parlament dwar l-estimi finanzjarju ta' numru ta' ministeri fosthom dak tal-Ġustizzja u l-Intern qabel ma ħareġ ħadd kategorikament li ma huwa se jwettaq l-ebda rixafil. Sorsi informati tajjeb fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu One News qalu li dan kollu ma sarx b'kombinazzjoni iżda biħsieb. L-istess sorsi qalu li issa tkun ikkunsidrat serjament li l-qasam tal-ġustizzja jittieħed minn taħt ir-responsabilità ta' Carmen Bonnici u jingħata lill-Viċi Prim Ministru Tonio Borg. Nhar it-tnejn li ġej mistenni jsir il-funeral tal-kuntistabli Kurt Gauci li miet il-ġimgħa f'inċident fiċ-Ċirkewwa. Il-funeral se jsir fil-Bażilika ta' San Giorgio Rabat Għawdex fl-4 ta' wara nofsinhar. Qabel se jkun hemm korteo funebri li jitlaq minn Triq ir-Repubblika fir-Rabat. Kurt Gauci ta' 21 sena mir Rabat Għawdex miet wara li baqa' nieżel bil-karozza b'kollox fil-baħar. Huwa kien ilu membru fil-korp sena u nofs u kien stazzjonat fl-Assa ta' Għattard. Minħarsa lejn it-tariffi għall-użu industrijali jirriżulta li fil-kans ta' tariffa fuq konsum ta' bejn 500 u 2000 megawatt Malta hija l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u hija wkoll aktar minn 60% ogħla mill-prezz medju tal-istess Unjoni. Fil-każ ta' tariffi tal-elettriku fid-djar, it-tariffi f'pajjiżna huma orħos mill-medja tal-Unjoni għal faxxa waħda biss ta' konsum, dik ta' bejn l-2500 u l-5000 kilowatt. Anki jekk f'din il-faxxa, xorta hemm 16 il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandhom tariffi orħos minn Malta. Fuq il-bqija tal-faxxex imbagħad it-tariffi f'Malta huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea, biż-żidiet ivarjaw minn 5% għal ftit aktar minn 100%. Min rapport li sar ftit ta' xurilu dwar in-numru ta' kontijiet skont il-faxxa tal-konsum, joħroġ li 60% tal-kontijiet f'Malta qed jikkonsmaw elettriku f'faxex fejn it-tariffi huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Tarif moti fil-Parlament aktar kmieni din il-ġimgħa wera li hawn madwar 6% tal-familji Maltin u Għawċin li qegħdin jitfaqru bil-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dawn il-familji qed ikollhom jonfqu aktar minn 10% ta' dħul net tagħhom fuq il-kontijiet u spejjeż oħra relatati mal-enerġija u għalhekk jaqgħu fil-kategorija li tissejjaħ fuel poverty jew energy poverty. F'rapporti pubblikati x-xahar li għadda, l-Awditur Ġenerali għamel analiżi fil-fond ta' żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li l-Prim Ministru Laurence Gonzi, il-Ministru u Segretarju Parlamentari bdew jieħdu b'deċiżjoni tal-Kabinett tal-5 ta' Mejju tal-2008. L-Awditur fost oħrajn analizza minn liema voti finanzjarji kienu qed jittieħdu l-flus biex il-membri tal-Kabinett kienu qed jirċievu din iż-żieda. Spikka f'din l-analiżi il-mod li kienet juża l-Ministeru tal-Edukazzjoni biex il-Ministru Dolores Cristina jew is-Segretarju Parlamentari Clyde Puli jew it-tnejn li huma kienu qed jingħataw iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. L-Awditur sab li fondi li oriġinarjament kienu votati għall-overtime tal-ħaddiema tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u fondi oħra li oriġinarjament kienu votati għall-Awtorità Nazzjonali tax-Xogħol kienu minflok qed jintużaw biex Cristina jew Puli jew it-tnejn li huma jieħdu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Laurence Gonzi qed jibqa' kosta kollox jiddefendi din iż-żieda.
Minkejja li l-awditur iddeskriva din iż-żieda bħala esperjenza imbarazzanti li tagħti eżempju ħażin u appella biex fġieħ it-trasparenza t-taxpayers Maltin u Awċin u l-Parlament ikunu informati b'żidiet bħal dawn, fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru baqa' jsostni li huwa ma ħeba xejn. Dik kienet id-deċiżjoni u kienet pubblika u mhux ngħid moħbija u tant kienet pubblika li kienet fuq il-gazzetti ftit xhur wara li ġiet implementata dik jgħidu moħbija fi 2008 u 2009.